Aħna minn qalbna nsellmulek Malta, ifraħu tenna ġenna ta' sliem. Fuqek qatt aktar barrani ma jaħkem, ħares ferħana Malta l-qudiem. Dawn huma l-versi mill-innu lil Malta f'jum il-ħelsien il-poeta Malti Carmenu Vassallo niseċ biżżewwiġhom mal-mużika li kompona l-kompożitur magħruf Grek Mikis Theodorakis. Dan l-innu kien indaqqa l-ewwel darba f'dik il-lejla kiesħa u xitwija tal-31 ta' Marzu tal-1979 mill-Orkestra Filarmonika ta' Berlin taħt it-tmexxija ta' Herbert von Karajan. Jum il-ħelsien ifakkar il-ġurnata li mmarkat il-ħelsien tal-Gżejjer Maltin minn kull qawwa barranija l-ewwel darba fl-istorja tagħha. Wara 20 ta' snin bħala bażi militari u navali, il-Maltin permezz ta' din il-ġurnata kellhom fl-aħħar is-sovranità totali ta' artom. Dan kollu seħħ meta l-bażi militari Ingliża ingħalqet fil-31 ta' Marzu tal-1979. Dwar il-mument storiku ta' jum il-ħelsien u fl-okkażjoni tal-44 sena mill-ewwel jum ta' Malta ħilsa ta' titmexxija tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Domintov tkellimna mal-ex Speaker tal-Kamra tad-Deputati Miriam Spiteri De Bono li saħqet li l-innu ta' jum il-ħelsien għadu relevanti ferm għallum il-ġurnata. Il-kliem ngħidlek li għal kull ġens li jkun għadda minn ħakma għandu jkollu sinifikat għalkemm sar u miktub għalina partikolari. U kien kważi kompliment mill-gvern Grek li kien l-Domintov is-Soċjalisti Griegi kienu dejjem iżommuh b'rispett. Ma' Miriam Spiteri De Bono tkellimna wkoll fuq is-sinifikat ta' jum il-ħelsien. L-iktar ħaġa illi meta nsemmi l-ħelsien niftakar fil-frażi ħelsien ħobs. Malta dejjem riedet ix-xogħol għalhekk meta kellna l-ħelsien kien hemm anke min kellu l-kuraġġ u kien hemm ħobżu mal-forzi Ingliżi, alright, xorta emmen flajta ta' ħelsien. Rajna fidejna anke ekonomikament. Inti fuq 3 affarijiet trid toqgħod. Fuq il-ħelsien politiku biex tiddeċidi ara n-newtralità għamlu ħabta qalu u kien hawn qisu moviment illi din m'għadix iktar rilevanti. Iċ-ċirkostanzi wrewna illi taf terġa' tkun rilevanti imħabba l-gwerra tal-Ukrajna. One. Secondly, barra l-ħelsien politiku, il-ħelsien ekonomiku li inti toħloq ix-xogħol biex in-nies ikunu jgħixu ħajja aħjar u tielet il-livell soċjali. Il-Partit Laburista se jkun qed ifakkar jum il-ħelsien nhar il-ħamis fil-għaxija biswit il-Monument tal-Ħelsien fil-Birgu bil-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-mexxej Laburista u Prim Ministru Robert Abela.